Fi tletxur daħlu qrib 3000 applikazzjoni ma l-autorita għalbinu l-kostruzzjoni il-BCA għal-licenzi tal-kontratturi fl industrija tal-kostruzzjoni. Qabel jina l-qul applikazzjoni jitnarit li tal ġej il-gazzetta kulħat t-kelmet ma ċif officer tal-autorita. Sala ħarta s għan nirċievu l-applikazzjoni t-kifin huma unħedġeċ il-daw kien il-li huma interessati li bqaw joperaw f-dan il-settur fil-kostruzzjoni tal-bini tuwaqieħ u skavar. Bis aħħar ta' jidħlu l-applikazzjoni, għax wara l-aħħar ta' Ottubru min ħaj applika mill ewwel ta' Novembru l-em, se jkollu bżonn mbagħad jistenna l-approvazzjoni provizoria minn il-kumitat li ħajkun dedikat għal diliċenzjat u għaspiegaw koll min ma japplikax sanarit li ta' ma jistax jahdem fis settur Jek xieħat japplika mill ewwel ta' novembru l-qoddim, jrit jistenna l-approvazzjoni provizorja li toħroċ mill komitat apposta fiħdan l-autorita għal-binju l-kostruzzjoni u dan jistajib għajseħ sa' ta' sena d F'din l-intervista Farrugia appella biex dawk li ridu japplikaw jamlu dan sanariet li tal-iġej fuq is-sit tal-Awtorità għall-Binu l-Kostruzzjoni www.bca.org.mt u li l-Kumitat li se javalwa l-applikazzjonijiet għandu massimu ta' 60 ġurnata biex jirrispondi għal tali applikazzjonijiet u dan dejjem jek id-dokumenti kollha ikunu ġew sottomessi. Iċ-Chief Officer tal-Awtorità tenna li fil-ġimgħat li ġejjin se tintbagħat email lil dawk li japplikaw biex tinfurmhom li jistaw jitlu fis elektroniku tal bca biex d dokument li biex ikollom il-licenzja. U għafakaru koll mil-bidu tal-2025 ħatma ma jistaj aħdem minajr il-licenzja tal-kontratturi.